Tħabbar premju ta' 60,000 euro għal proprjetà intellettwali bl-isem ta' Malta Intellectual Property Award. Il-premju li tnieda mill-Ministru għall-Ekonomija għall-Fondi Ewropej u Artijiet Silvio Schembri u mirat sabiex jirrikonoxxi u jipromwovi l-ħolqien tal-proprjetà intellettwali f'Malta fosthom privattivi trademarks disinji rreġistrati li jipprovdu lin-negozji, l-artisti u l-inventuri b'mezzi sabiex jipproteġġu l-prodotti u l-kreazzjoni tagħhom. Fl-istess waqt jiġu mħeġġa jinvestu fl-innovazzjoni u l-kreattività bħala benefiċċju għas-soċjetà. It-tema ta' din is-sena tiffoka aktar fuq iż-żgħażagħ u minn dawn il-fondi se jiġu allokati 12,000 euro għall Emerging Innovation Initiative li hija mmirata għall-inventuri bejn is-16 u 30 sena. Fid-diskors tiegħu il-Ministru Schembri tkellem dwar l-importanza tal-privattivi, tat-trademarks u tad-disinji rreġistrati. Aħna qed naraw ninkoraġġixxu qabel xejn biex dak li jkun qed jikkrea prodott innovattiv li qed jirreġistraħ sabiex b'hekk ikun hu l-owner ta' dik l-idea u mal-lura dik l-idea ma tkunx tista' tinsteraq mingħajr ma jingħata ħlas xiera għal dik l-idea li ġun kreat. Il-Ministru Schembri qal li studji Ewropej uraw kif kumpaniji li jipproteġġu l-proprjetà industrijali tagħhom għandhom bħala medja dħul ta' 20% ogħla minn ta' kumpaniji li ma jagħmlux dan. Barra minn hekk il-pagi mħallsa minn sidin ta' privattivi, trademarks jew disinji rreġistrati huma bħala medja ta' 17.3% ogħla minn dawk imħallsa minn ditti li m'għandhomx dawn id-drittijiet.